Ebda inċidenti maġġuri u fatali ma seħħew fl-aħħar 24 siegħa minn dur maltempata ħerien laqtet lil Gżejjer Maltin. Fis-qarrija ministerjali fil-Parlament il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għal sassatejn ta' wara nofsinhar il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili assista f'197 każ. Dawn kienu jvarjaw minn siġar li waqgħu minħabba riħ qawwi, periklu kkawżat billboards, perikli marbuta ma' wires tal-elettriku, nirien ta' karozzi, tixrid ta' fjuwil u inċidenti oħra. Dan fil-waqt li l-Korp tal-Pulizija assista f'54 inċident li jvarjaw minn persuni maqbuda fil-karozza, karozzi li tkaxkru minn il-mijiet, neħija toġġetti li spiċċaw f'nofs triq u perikli marbuta ma' siġar li waqgħu fuq karozzi. Assistew ukoll f'każijiet marbuta ma' materjal ta' kostruzzjoni, galleriji u anke ħġieġ imkisser. Is-soldati barra li għenu lil pumpiera intervjenew f'żewġ każijiet marbuta ma' inċidenti fuq il-baħar fil-waqt l-uffiċjali tal-Leża assistew f'44 inċident fit-toroq. Il-Ministru Camilleri esprima sodisfazzjoni li l-istrateġija tal-prevenzjoni ħadmet u li l-poplu semaw laqa l-appelli tal-awtoritajiet. Fosthom ftit nies ħarġu l-boras tal-iskart u ħafna nies oħrajn għażlu li jibqgħu id-dar. Sostna li anke n-numru tal-emerġenza 112 intuża b'mod responsabbli minn mijiet ta' persuni li ċemplu jew kellhom bżonn l-għajnuna. Fil-fatt minn 26,908 studenti attendew 3,147 student. Minn 6,276 tifel u tifla li jattendu child care attendew 1,738. Il-Ministru Camilleri spjega li din il-ħidma kienet ikkumplimentata minn interventi ta' diversi entitajiet oħra tas-servizz pubbliku li ħadmu bla waqfin biex jiżguraw li servizzi essenzjali jibqgħu għaddejjin. Minħat jew il-kap tal-Oppożizzjoni Eric Zborġ ingħaqad mal-Ministru fir-ringrazzjament lil mijiet ta' ħaddiema li assistew lil kull persuna li kienet fi bżonn u dawk li prevenew li jsiru disgrazzi. Dr. Borġ esprima solidarjetà mal-bdiewa sajjieda u negozjanti li b'xi mod intlaqtu minn dan il-maltemp qalil. Dr. Borġ ringrazzja wkoll il-ħaddiema tal-Gowzo Channel li minkejja l-kundizzjoni tat-temp baqgħu jaħdmu u appella lill-Gvern biex jagħmel tajjeb għal ħsarat u jagħti kumpens xieraq b'mod partikolari lil dawk li ġie affettwat id-dħul tagħhom.